Se jkun il-Prinċep William li attendi għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-50 sena anniversarju tal-indipendenza ta' pajjiżna. Kien il-ħamis filgħodu l-istqarrija tal-Palazz ta' Kensington ħabbret li d-Dukessa ta' Cambridge Kate Middleton ħassret iż-żjara tagħha. Hija baqgħet tieħu pariri dwar jekk għandix tiġi f'pajjiżna sal-4 filgħaxija u jidher li t-tobba kienu tal-parir li tħassar l-ewwel żjara li kellha tagħmel weħida barra l-pajjiż. Għalhekk wara diversi jiem ta' spekulazzjoni minn sezzjonijiet oħra tal-medja li qalu li se jkun Prinċep Harry li jżur Malta, l-aħbar li ġejħuh il-kbir ittieħdet xi ftit sorpriża. Mark Farrugia, chairman tal-Kumitat Organizzattiv fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, spjega kif l-inċertezza tal-aħħar jiem ftit li xejn laqtet it-tħejjijiet. Millat ta' organizzazzjoni aħna bqajna għaddejjin kif konna għaddejjin b'ħidma kbira matul dawn l-aħħar ġimgħat. Ovvjament ma nkunx qed ngħid il-verità jekk ngħid illi il-fatt illi f'dawn l-aħħar ftit ġranet kien hemm daqsxejn ċertezza dwar min se jkun qed jattendi, tħallilek xi ftit effett b'mod jew ieħor. Imma aħna xorba għaddej. Staqsejna lil Farrugia dwar x'sinifikat għandu l-fatt li membru tal-familja reali se jkun f'pajjiżna għal 50 sena miċ-ċelebrazzjoni tal-indipendenza. Il-fatt li ż-żewġ pajjiżi se jkunu qegħdin jiċċelebraw flimkien il-50 sena anniversarju tal-indipendenza ta' Malta turi kif iżviluppaw b'mod matur ir-rabtiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Żjara bħal din tinvolvi ħidma kbira u ħafna nies. Ħafna nies illi kulħadd jagħti l-biċċa tiegħu u jiena konvint illi bis-sem ta' kulħadd kif ġara matul l-aħħar snin fi żjara oħra simili se jkollna żjara suċċess għaliex kulħadd qed jagħti dak kollu li jista' biex din iż-żjara tkun verament suċċess. Id-Duka ta' Cambridge jasal Malta nhar is-Sibt li ġej fuq titjira tal-Air Malta u jitlaq il-ħadd wara nofsinhar.